Il-Ministru Michael Falzon ma jara assolutament xejn ħażin li l-FSWS ippubblikaw ir-rapport ta' Nicolette Girxi, rapport illi inħareġ wara illi Sunday Times of Malta żvelat kif Girxi qalet li l-ħabiba tagħha li kienet imġiela tajt illi ma kienitx qed tħossha f'riskju. Meta ġie mistoqsim il-ġurnalisti Falzon iddeċieda li joqgħod gallerija u sussekwentament attakka lit Times għal aktar minn darba tal iżvelaw il-messaġġ ta' Girxi. Huwa dokument tal-Aġenzija u nerġa' nsaqsi jekk allura kienx prudenti minn qabad u xandar voice message u kollna naħseb illi ma setax ingħata konsens biex dak ix-xandar. Ġifieri taqbel il-FSWS pratikament qed tgħid illi Nicolette Girxi kitbet. Tipprovax tpoġġi li klim fħal jekk jogħġbok jiena rrispondejtek għal darba darbtejn. Inti, il-Ministru, temmel li jgħidu l-verità, għax temmel li jgħidu l-verità, tittemmen ukoll li Nicolette kienet tikdeb. Le, ma tarax li mhux qed bl-ebda mod jiena ħandawar xi ħaġa ballun politiku. Dak jagħmilha xi ħadd tikdeb. Dik jagħmilha ħadd ieħor mhux jiena hawnhekk nerġa' nesprimi anzi s-soba u d-dispjaċir tiegħi mhux nerġa' mhux biss personali ta' pajjiż sħiħ tajjeb. Mistoqsija li ma raġuni il-familja ma ġietx ikkonsultata qabel ma nħatret l-inkjesta indipendenti taħt it-tmexxija tal-imħallef emeritu Lawrence Quintano, Michael Falzon stqarr illi preżentament il-Gvern jinsab f'komunikazzjoni mal-avukat tal-familja. Intant Net News taqsal il-Ministru minn se jkun qiegħed jinvestiga lill-Istat partikolarment wara illi l-inkjesta brabta mal-omiċidju ta' Bernice Kassar kienet sabet illi l-Istat fallija. Wasaħaq illi l-inkjesta hija fil-libertà li tasal għal kull konklużjoni. Meta mistoqsi dwar il-fatt illi Nicolette Girxi għamlet rapport mal-Pulizija l-ħamis filgħaxija u sa tnejn filgħodu ċew wara li nqatlet, it-talba tagħha kienet għadet tiġi proċessata. Falzon insista illi għaddej investigazzjoni parallela u stqarr illi hija soba illi dawn l-affarijiet iseħħu. Kellek dil-persuna Nicolette Girxi li għamlet rapport mal-Pulizija il-ħames filgħaxija u sa tnej il-talba kienet għadha qed tiġi proċessata. Ma taħsibx illi kien nuqqas u xi ħadd irid jerfa' responsabilità? Ma nistax nirrispondi fuq xi ħaġa illi l-għed mhijiex biex ngħidlek mhux għax għandna niġbdu xi linja, imma jiena informat li hemm anke investigazzjoni min-naħa tal-awtoritajiet tal-Pulizija. It-talba kienet tal-inkjesta indipendenti m'għandi ebda diffikultà, naħseb li l-persuna magħżula serjetà tiegħu hija magħrufa li nibqa' ngħid hija ħasra u hija soba mhux tiegħi biss soba ta' pajjiż sħiħ li jkollok dawn l-affarijiet li jseħħu. Francesco Catania, Net News.